Waqt affarijiet tagħna ddidhom li tkellem is-Siġġiewi Kevin Drake, esponent fil-qasam kulturali, teatrali u tax-xandir, esprima dispjaċira l-fatt li dan l-aħħar kien hemm irreġa' qajjem distinzjoni bejn il-poplu għabbażi ta' x'wiċċ għandhom in-nies. Kevin Drake li kien kap eżekuttiv tar-radju tal-Partit Nazzjonalista Radio 101 qal li meta jħares fil-mera dejjem l-istess wiċċ jara u gburi b'dak li jara. Drake irrimarka li meta kien hemm insar jaf li se jkun parti minn dan il-programm tkaża bih. Le, ma mistniex nisti, ma stħajtx mill-affarijiet li għamilt f'ħajti, mhux qed nistħi minn xejn li qed nagħmel illum. U m'għandi l-ebda intenzjoni nistħi mill-affarijiet li ngħid jew li nagħmel għada. Tal-mistħija assolutament ma treġġi xejn. U dejjem, your mother is rolling in her grave, u qed iddur daw xċuċati. Spjega li minħabba l-marda tal-emmi li ħakmitu ma tantx joħroġ għaliex jibża li humilja ruħu, iżda llum xtaq jgħaddi messaġġ pożittiv li fil-ħajja teżisti għażla, jew li wieħed jimxi f'direzzjoni ta' tkabbir ta' ħajja jew li jimxi lejn dak li jiddiżintegra. Kevin Drake ikkwota lin-Nu Malti fejn talab lil politiċi biex jagħtu tama lill-poplu. Sedda il-għaqda fil-Maltin u is-slim. Dik biss. Min dik biss għandu jimportana u dik biss nitlob it-tama. Jekk joġobkom kollha kull min qiegħed għas-servizz tal-poplu għatu tama lill-poplu. Krisandera Ġus u Daniel Kirkop tkellmu dwar il-qasam tad-divertiment li jaħdmu fih u qalu li f'pajjiżna kulħadd għandu jingħata l-istess opportunitajiet. Għax aħna ġejjin minn background li sfortunatament ngħid minn mindu bdejna naħdmu fit-television, teatru, affarijiet hekk. Fej huwa diffiċli ħafna sar inti taf daqsi. Illi tieħu xi ħaġa għax vera ħaqek jew għax ma ngħidux għax ħaqek. Għax hekk suppost toħodha. M'hemmx sistema li trasparenti ta' kif toħodha, ġifieri. Naħseb fl-osma kollha għandu jkollu l-istess ċans biex jieħu xi ħaġa. Naħseb illi jekk dik tiġi osservata, naħseb kollox imur għal qabża ta' kwalità. Il-ġeoloġista Dr. Peter Gatt faħħar il-proposti fir-roadmap tal-Partit Laburista l-5 snin li ġejjin li fi kliemu jindirizzaw problemi li qatt ma sar xejn dwarhom. Li fil-manifest tal-Partit Laburista hemm imsemmi wkoll it-tiftix għaż-żejt. U anki l-problemi li hemm assoċjati magħha. Waħda mill-problemi li hemm hija l-fruntieri tagħna. Aħna l-fruntieri tagħna tal-Gżejjer tal-Repubblika Maltija qegħdin ma' pajjiżi oħrajn u qegħdin fil-baħar. Jiġifieri l-barra ovvjament hemm pajjiżi oħrajn li qed jikklejmjaw ukoll parti mill-blata kontinentali tagħna. U din rridu nsolvuha wkoll. Jiġifieri mhux biss it-tiftix għaż-żejt irridu naraw ħaġa li ma għamilniex jew ftit li għamilna f'dawn l-aħħar 20 sena. Dr. Karim Muljet, lecturer u mart l-ex-Ministru Nazzjonalista Jesmint Muljet, tkellmet dwar id-differenzi li qed tara f'kampanja elettorali li ddeskrivit bħala twila. Il-Partit Laburista qed imexxi kampanja pożittiva waqt li hija ħasra li l-Partit Nazzjonalista qed ikun dejjem negattiv. Żgur xi ħaġa li tolqotni pereżempju ħafna hija li l-Partit Laburista qiegħed jgħid din lajta ta' inklusiva ta' Malta tagħna l-koll. U naħseb jiena dik hija il-Malta li jiena rrid ngħix fiha. Malta fejn jekk jiena rrid nikkontribwixxi hija Malta li nista' nikkontribwixxi. Muljet qalet li l-proposti fil-manifest elettorali tal-Partit Laburista fosthom dwar l-edukazzjoni huma meqjusa u meħtieġa. Albert Gauci Cunningham li fl-aħħar elezzjoni vvota lil Partit Nazzjonalista appella biex dawk li għadhom ma jafux kif se jivvutaw iħarsu lejn iż-żewġ partiti u mexxejja u jiġġudikawhom fuq dak li għamlu. Qal li l-Partit Nazzjonalista fil-Gvern kiser bosta wedi u waqqa redikolu lil kull min ipprova jopponih waqt li Joseph Muscat bħala mexxej tal-Partit Laburista wettaq dak li qal li se jbiddel. Dr. John Consilio, lecturer f'erba' fakultajiet tal-Università, qal li minkejja li fl-aħħar 50 sena sar progress fuq sma differenti, f'pajjiżna għadha teżisti politika tribali. Qal li sistema politika tajba hija dik tal-alternanza fil-poter.
Fakkar f'dak li kien qal Edifen Akadami li l-bidla hija neċessarja għal ġid tal-pajjiż. Is-sistema politika tajba hija dik tal-alternanza politika, tal-alternanza fil-poter. L-attur u direttur Frederick Testa saħaq dwar il-ħtieġa ta' bidla fid-direzzjoni għal pajjiżna. Hemm bżonn inbidlu d-direzzjoni għax dal-vapur li ismu Malta sejjer fuq il-blat.